Tfal effetwati mill-awtizmu l-genituri taghhom imxew fil-Walk Now For Autism blan li tqajjem aktar kuxjenza dwar tfal li huma effetwati bl-awtizmu. Din l-attività bdiet Michelle li kienet maqsuma f'żewġ gruppi, fejn waħda kienet tal-adulti li mxew minn Busquets sas-salib tal-għolja u lura u gruppi ieħor ta' tfal b'awtiżmu li mxew minn Tażutta għas-salib tal-għolja. Wara din il-Michelle ġenituri tfal li naqdu flimkien fejn ħadu sehem f'bosta attivitajiet fosthom face painting, balloon modeling, mużika ta' Disney, sfin u anke puppet shows. Membru tal-organizzazzjoni Help Me Learn spjegat li din hija l-ewwel mixja dedikata għal ġenituri u tfal b'awtiżmu għall-organizzazzjoni tagħhom u li f'Mejju li ġej se jinfetaħ workshop ġdid għal dawn it-tfal effettwati mill-awtiżmu. Mart il-Prim Ministru ta' Malta Michelle Muscat attendiet għal din l-attività fejn qalet li din l-attività kienet importanti ħafna biex inkabbru l-kuxjenza tal-pubbliku b'dawn it-tfal b'awtiżmu u l-ġenituri tagħhom. Bħala awtiżm għandna bħala pajjiż inħarsu aktar lejh, nifhmu aktar x'inhu u x'mhux u ngħinuhom il dawn in-nies biex jgħixu il-ħajja tagħhom b'mod aktar faċli u dak li nkunu qegħdin nagħmlu fil-jiem li ġejjin. Min-naħa tagħha fundatur tal-Autism Parents Association Valerie Brinkat qalet li l-iskop ta' din il-mixja huwa li l-ġenituri li għandhom it-tfal tagħhom effettwati bl-awtiżmu jinaqdu flimkien u jitkellmu dwar dak li jkunu għaddejjin minnu. Il-pjaċir xorta kollha flimkien, nitkellmu bejnietna x'kulħadd jisu għaddej fl-istess ilma allura nifhmu lil xulxin u anke tfal jisom xorta b'xi mod jissoċjalizzaw flimkien. Ħeġġet lill-ġenituri li għandhom it-tfal bl-awtiżmu biex jinaqdu fil-Facebook group Autism Parents Association Support Group biex dawn il-ġenituri jkunu jistgħu jaqsmu l-esperjenzi tagħhom ma' ġenituri oħrajn bit-tfal effettwati mill-awtiżmu.